u l-Mulej Alla ħawwel ġnien u qiegħed hemm il-bniedem. Dakinhar bdiet l-istorja tagħna, hemmhekk bdiet ġrajjet il-bniedem. U Alla ħares lejn kull ma kien għamel u ara kollox kien tajjeb ħafna. U dalam u sebaħ is-sitt jum. U llum meta Alla jħares għadu jara li kollox u tajjeb ħafna. Meta aħna nħarsu lejn dak kollu li għamilna u għadna qed nagħmlu, nistgħu nistqarru li kollox u tajjeb ħafna. Fejn hu dak il-ġnien li Alla dakinhar kien ħawwel għalina? Fejn hi dik id-dinja li Alla qiegħdna fiha? Fejn hija dik id-dar komuni tagħna li missierna bena għalina b'tant imħabba? X'għamilna biha? Ridniha? U dalam. Imma meta ser jerġa' jisbaħ? Għaliex il-lejl ma jridx jgħaddi? Għaliex għadu tlam? Tgħid qatt jerġa' jitfaċċa għalina jum ieħor. Tajt, ix-xemx qatt terġa' titla'. Tajt, il-ħdura qatt nerġgħu nibdew narawha.